Allura importanti eżisti li takkumpanjaw il-ġenituri li lidkom saċerdoti b'dan il-mod. Però nixtieqkom tirrealizzaw ħaġa oħra. Intom ġenituri ta' saċerdoti. Irrealizzaw li intom issiru l-ommijiet u l-missieriet spiritwali mhux biss tawlietkom, imma tan-nies kollha li Ġesu l-Knisja jafdaw f'idejn ibnek saċerdot. Il-Madonna eżistijaj hekk għamlet fuq is-salib. Daw kollha li Ġesu kien qed isalva, il-Madonna ssir ommhom. Anki intom ommijiet u missieriet, daw kollha li ibnek saċerdot qed jaħdem magħhom, qed jaħdem għalihom, dawk isiru wliedek. Isiru l-ulied spiritwali tiegħek. U inti tista' tingħaqad bħala ġenitur ma' ibnek saċerdot billi toffri s-sawm, is-sagrifiċċji, l-penitenzi, d-batija tal-talb tiegħek għal-ibnek u għal daw kollha li ibnek qed jaħdem magħhom. Ibnek iwellidhom fi Kristu bħala saċerdot bil-ministeru tiegħu tal-kelma, tas-sagramenti, tal-evanġelizzazzjoni u inti twellidhom fi Kristu permezz tat-talb u d-batija. U allura raw kif anke ġenituri issiru intom stess disċipli ta' wliedkom saċerdoti u fl-istess ħin ommijiet spiritwali tan-nies kollha li wliedkom saċerdoti jaħdmu magħhom. L-istess bħal Madonna kellha ssir disċiplu ta' bina Ġesu u l-omm spiritwali ta' dawk li Kristu kienet isalva. Allura kemm sabiħa, il-ġenituri nixtieqkom tirrealizzaw dina meta l-mulej sejjaħ ġuvni biex isir saċerdot, fl-istess ħin il-ġenituri qed jagħmilhom vokazzjoni oħra. Hija vokazzjoni ġu vokazzjoni. Ma tibqax biss il-vokazzjoni tal-ħajja miż-żewġa, imma ssir vokazzjoni tal-maternità u tal-maternità u l-paternità spiritwali għal dawk kollha illi ibnek saċerdot jkun qed jaħdem magħhom. Jalla eżisti il-ġenituri nagħmlilkom appell minn qalbi. Itolbu din it-talba li kienet titlob Elisa Vawkan. L-mulej jagħtikom it-tfal u li mit-tfal tagħkom tofruhomlu minn qabel għas-servizz tiegħu fil-Knisja fid-dinja bħala saċerdoti u reliġjużi. Kunu ġenerużi maħalla u ġeneruż ħafna magħkom. Għatuh l-eżes li għandkom li huma wliedkom ħalli minnhom jagħmel sajjieda ġodda fi żminijietna. Jallomna Marija takkumpanja l-ġenituri kollha li jsiru ommijiet u missieriet spiritwali kif hija l-omm spiritwali tas-saċerdoti kollha. Jekk nagħmlu dan, il-mulej nasli.